L-eks direttur maniġerjali tal-Allied Newspapers Adrian Hillman jingħata l-ħilsil mill-arrest. Hillman qed ikun akkużat b'ħasil ta' flus, frodi u reati oħra. L-akkużi kontra Hillman huma kontrih personali u bħala rappreżentant tal-Overseas Limited u Leicester Holdings. Hillman tressa l-qorti s-sibt tal-ħabta tal-10 ta' filgħodu wara li kien estradit lejn Malta mir-Renju Unit. Il-Maġistrat Doreen Clark qalet li l-qorti li qed ittalbel ħelsien mill-arrest fuq depositu ta' 50,000 euro u garanzija personali ta' 100,000 euro li għandhom iħallsu l-ġenituri u oħtu. Iżda tissekwestra l-assi kollha ta' Hillman u ta' żewġ kumpanija tal-Overseas Limited u Leicester Holdings. Il-qorti ordnat li Hillman għandu dritt jirċievi salarju ta' mhux aktar minn 13,000 euro fis-sena. Ordnat ukoll sabiex jidher għal kull seduta tal-qorti ma jakkommettix delitti ieħor u ma jiffiċinax persuni relatati mal-każ. Apparti dan, Hillman ma jistax joħroġ mid-dar bejn l-10 ta' bil-lejl u s-7 ta' filgħodu, ma jistax jitla fuq dajes u jrid ikun 100 metru il-bot mill-kosta. Kuljum irid imur jiffirma fl-assa tal-Pulizija ta' San Ġiljan. Wara li saret talba mill-awtoritajiet Maltin, il-ġimgħa Hillman kien estradit lejn Malta mir-Renju Unit brabta ma' investigazzjonijiet li għaddejjin mill-iskwadra ta' kontra l-ħasil tal-flus fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet ta' Reati Finanzjarji. Dawn l-investigazzjonijiet huma relatati max-xiri tal-magni għall-istamperija tat-Times of Malta. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Joseph Sherry u Lian Bonello u kif ukoll minn Antoine Agius Bonnici, Andrea Zammit u Sean Cherry De Caro mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Adrian Hillman kien assistit minn Stefano Filletti, Mark Refalo, Maurice Meli u Nicole Gallia.